Għaddejjin ġmielhom ix-xogħlijiet għat-twessieħ tar-rotta ewlenija bejn Ħallqormi u Ħalluqa b'nefqa ta' 9,500,000 euro. Dan hekk kif bħalissa Infrastructure Malta tinsab qiegħda tagħti t-tieni wiċċ minn tlieta ta' din l-arterja ewlenija. L-erba' filgħodu One News żar ix-xogħlijiet li isiru fejn hemmhekk tkellimna mal-perit Corin Dimek li hija responsabbli minn dan il-proġett li ser jindirizza l-konġestjoni ta' traffiku f'din iż-żona traffikuża. Hija spjegat kif l-Aġenzija bniet mill-ġdid u wesset dawn iż-żewġ toroq li qabel kellhom biss karreġġjata waħda b'żewġ korsiji. Din il-proġett jinkorpora t-tibdil tal-karreġġata fejn per eżistenti kienet karreġġata b'żewġ korsiji għal żewġ karreġġjati b'4 korsiji din id-darba, żewġ korsiji lejn il-nofsinhar u tramuntana ta' Malta. Il-perit Dimek spjegat kif għall-ewwel darba saret korsija għar-roti twila madwar kilometru fiż-żewġ direzzjonijiet u li se tkun mifruda mit-triq, korsiji b'tarmak adattati għar-roti. Żona ċiklisti ħatkun issa maquda ma' dik pedonali u iktar importanti minn hekk ħatkun mifruda mill-traffiku ewlieni permezz ta' strippa ġdida li ħatkun fiha landscaping ġdid. Tajjeb ngħidu wkoll qed issir b'materjal ta' asfalt u mhux konkrit, għalhekk għaċ-ċiklisti hija iktar adattata wkoll u tajjeb ngħidu wkoll li l-żona ċiklisti ħatkun f'żewġ direzzjonijiet iktar milli waħda. B'hekk dawn ser jingħaqdu mal-korsija għar-roti li saret is-sena l-oħra fi vja l-avjazzjoni bejn Ħalluqa u r-roundabout tal-ajruport fil-Gudja. Intant xogħol ieħor li għaddej bħalissa jinkludi l-bini tal-bankini ġodda mal-ġnub ta' triq, sistema ta' dwal LED, daħliet aktar siguri għal karozzi tal-linja, żoni b'siġar u pjanti oħrajn u tamir għal aktar sigurtà. Bħala parti minn dan il-proġett, Infrastructure Malta għaddit minn taħt l-art madwar 1.5 kilometru f'servizzi ġodda tal-ilma, tal-internet u tat-telekomunikazzjoni. Dan flimkien ma' 2 kilometri oħrajn f'cables tal-elettriku li huma meħtieġa għas-sistemi ta' dwal ġodda li qegħdin isiru f'dan it-toroq. Inbniet ukoll sistema ġdida għal ġbir tal-ilma tax-xita li għalija saru kważi 2 kilometri ta' katusi u strutturi oħrajn. B'hekk ukoll dan il-proġett se jżid l-effiċjenza għal ħafna oqsma kummerċjali u industrijali li jiddependu minn din iż-żona. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.